l-istaġun favorit tiegħi. Jiġri jasal Ġunju, tafu għalfejn? Liema staġun jibda b'Ġunju? Ħanejdilkom jien. Fil-21 ta' Ġunju jibda s-sajf. Fis-sajf ikonna l-vaganzi tal-iskola u bekk ikolli iktar ħin liberu. Il-passatemp tiegħi huwa l-awm. Fis-sajf immur nom iktar ta' spiss għax tkun isħana. Inqatta ġranet sħaħ il-baħar għax il-ġurnata tkun itwal u jdum ma jidlam. Il-familja tiegħi għandha villeġġatura l-Għadira. It-tlet xhur tas-sajf immorru noqogħdu hemm. Jien uħud it-tewmin ikonna 700 sena biex immorru. L-Għadira hija l-bajja preferita tagħna. Filgħodu kif inqumu niklu l-kolazzjon u nerħula nomu. Il-bajja qiegħda eżatt quddiem il-villeġġatura kemm naqsmu triq. Għal xi 11:30 nitilgħu mill-baħar u mmorru niklu biċċa ħobż biż-żejt. Għasel tinżel. Wara l-mamà tgħidilna biex nistrieħu ftit u għal xi l-4 ta' wara nofsinhar nerġgħu ninżlu nomu u ndumu sakemm jidlam. Dejjem insibu ma' min nilagħbu għax peress li nkunu fl-istess post dejjem jiġu ħdejna xi ħbieb jew familjari. Is-sajf għalija huwa l-isbaħ staġun tas-sena għax it-temperatura tkun għolja, il-baħar ikun sħun u ma jkollix skola. B'hekk inkun nista' ngawdih iktar.